Id-dikjerazzjoni li għamel id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li Yorgen Fenech huwa ħati fil-każ tal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizja ma kienx fi ksur ta' drittijiet ta' Fenech. Dan iddikjaratu l-Maġistrat Rachel Montebello fid-deċiżjoni li tat it-tnejn fil-qorti għal rikors ippreżentat mill-avukati tal-imprenditur fil-konfront ta' Azzopardi. Ir-rikors kien jirreferi għal kummenti li għadda Jason Azzopardi waqt programm fuq Radju 103 nhar il-31 ta' Ottubru li għadda, meta l-preżentatur Andrew Azzopardi staqsih jekk jaħsibx li Yorgen Fenech kien ħati. Azzopardi iwieġeb fl-affermattiv. Il-programm kien ixxandar ukoll fuq Facebook. L-avukati ta' Fenech fir-rikors tagħhom qalu li dan kien fi ksur ta' drittijiet ta' Fenech fejn tidħol il-preżunzjoni tal-innoċenza tiegħu. Madankollu l-Maġistrat Montebello fid-deċiżjoni tagħha qalet li kliem Azzopardi ma kinux fi ksur ta' ebda dritt għaliex dawn ma kinux kummenti ta' uffiċjal pubbliku.